Ġimgħa wara li beda proċess storiku fil-qorti l-ebda referenza l-iskandlu tal-Vitis, skandlu li jeżżez pajjiż ħieħ. Għalkemm min-naħa ta' Robert Abela skiet li tarrax, għajra x-xenati u kliem fieraħ li ddominaw id-dialogu politiku tal-Labor. Jien biss qabel il-poplu joħroġ jivvota l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u l-Kunsilli Lokali. F'San Ġwan Robert Abela ftaħar li l-partit tiegħu iħaddam politika responsabbli. Iżda ironikament nesa jsemmi li kien il-gvern tiegħu stess li għadda bħal gaffa fuq il-kunsilli lokali meta naqsilhom is-setat u r-riżorsi. Quddiem il-partitarji tiegħu il-mexxej Laburista ddikjara li f'Ottubru li ġej se jkollna budget iżjed b'saħħtu mis-sena li għaddiet. Iżda nisa jgħid li kien il-gvern tal-Labor li daħalna f'dejn ta' 10 biljun euro. Gvern soċjalista li b'qalbu jimplementa dan il-bidliet. Il-mexxej ta' dak li suppostu l-Partit tal-Ħaddiema semma l-kelma establishment diversi drabi waqt li naqas milli jirrikonoxxi l-isfidi li ta' kuljum qegħdin issaqfu wiċċhom magħhom il-ħaddiema f'Malta. Iktar u iktar meta l-istatistika Ewropea turi li Malta kellha l-inqas żieda fil-pagi madwar l-Ewropa fl-aħħar snin. Intant f'diskors partiġjan tal-aħna huma mid-deputat Elix Muscat li anqal xebajjat, Muscat ħass il-bżonn li jħeġġeġ lill-partitarji sabiex joħorġu jiġru wara n-nies għall-appoġġ u l-vot lejn il-Partit Laburista. Ejnuna, xamru l-kmiem, oħorġu intom ukoll, iġru. U bħal kollega tagħha l-Ministru Giulia Farrugia Portelli iddeskrivit lil Partit Nazzjonalista allerġija. Bernard Grek, il-poplu Malti wawċi allerġiku għalik u tajjeb illi tistħu nazzjonalisti bl-istorja tagħkom. Ironija sfaċċatek kif id-deputat Carmelo Abela ħareġ jattakka b'saħħa lil Partit Nazzjonalista bi kliem negattiv u bla ebda proposti. L-ossessjoni u l-aċċ għal poter. Desiree Grek, Net News.